Il-Kummissarju għat-Taxxi Interni kiteb il-Gvern tal-Panama kif ukoll il-Konsorzju tal-Ġurnalisti li żvelaw il-Panama Papers dan biex jitlob kull informazzjoni li jista' jkun hemm fir-rigward ta' persuni Maltin. Dan biex tiġi investigata minnu fih. Żvela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fi stqarrija ministerjali li għamel fil-Parlament dwar Panama Papers. Kif jgħidu il-Konsorzju tal-Ġurnalisti fil-paġna tagħhom stess, ma jfissirx li kull min għandu kumpanija kisser il-liġi u li hemm raġunijiet validi u legali biex wieħed ikollu struttura simili. Il-Kummissarju tat-Taxxi Interni għalhekk se jara li l-każijiet kollha jiġu investigati skont kif meħtieġ. Fakkar kif il-pubblikazzjonijiet issemmew qatt ta' persuni u semma uħud minnhom. Għalli mill-lik kien ikkonfermat ukoll dak li qal il-Ministru Konrad Mizzi. Xorta se titkompla tax audit sħiħ u indipendenti mill-Kummissarju tat-Taxxi Interni fuq kull kont tal-Ministru Konrad Mizzi, inkluż fuq it-trust li ddikjara li għandu fin-New Zealand għal raġunijiet familjari u l-kumpanija fil-Panama skont il-permess li diġà ta'. Tajjeb li hawnhekk nirrimarka s-qarrija tal-Gvern ta' New Zealand li qal li l-pajjiż tiegħu mhux tax haven u li jikkonforma mar-regolamenti tal-OECD dan huwa fatt importanti li jassigura t-trasparenza. B'hekk żied il-Prim Ministru l-fatt li nataw lilu lill-poplu Malti Wawċi huma konfermati kollha kemm huma minn dak li ġie żvelat. Fil-fatt, fil-waqt li pratikament fil-profil ta' kull persuna tissemma hija mimlija b'ammonti u transazzjonijiet ma jidhirx li hemm l-istess affarijiet fil-konfront tal-Ministru Mizzi. Il-Prim Ministru fakkar li għalkemm ma jissemmix minn Panama Papers għaddej ukoll audit indipendenti fuq struttura simili li għandu Chief of Staff tiegħu Keith Kembri. U dan kollu l-Prim Ministru qal li jieħu deċiżjonijiet fuq l-investigazzjonijiet. Kif diġà qed, jekk irriżulta li dawn il-persuni ma qalux il-verità, jew jekk irriżulta li hemm kontijiet moħbija bil-miljuni li allega l-kap tal-Oppożizzjoni, jien inneħħi lil dawn il-persuni mill-kariga immedjatament. Nagħżel bħalma dejjem għamilt li nistenna li l-investigazzjonijiet jintemmu u li jkolli l-fatti. Kif din il-Kamra taf, kif jaf il-pajjiż, li meta kelli każijiet taħt investigazzjoni stennejt ir-riżultati tagħhom u ħadd id-deċiżjoni mingħajr ma ħarist lejn wiċċ ħadd. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-impatt li lik bħal Panama Papers jista' jkollu fuq pajjiż bħal Malta. L-effett immedjat li diġà bdejna naraw internazzjonalment wara li ħarġu dawn il-leaks kien li żiedet il-pressjoni fuq iċ-ċentri tas-servizzi finanzjarji. Malta mhix ċentru offshore u s-sistema tagħna hija approvata mill-Unjoni Ewropea u konformi mal-prinċipji tal-OECD. Madankollu huwa ċar li l-pressjoni mhux se tiżdied fuq ċentri offshore biss, iżda se tiżdied fuq kulħadd. Dan irrispettivament minn min jissemma jew le f'dawn il-listi. Għalli Malta qatt mi seċċedi dritt tagħha li tiddeċidi dwar it-taxxi, żied l-prijorità wara dak li ġie żvelat il-bieraħ u li jinżamm is-settur tas-servizzi finanzjarji b'saħħtu kif għandna llum. Żied li f'dan il-kuntest se jkun hemm aktar pressjoni fuq ċentri tas-servizzi finanzjarji fosthom ta' Malta. Qed ngħid dan kollu mhux biex naqtaw qalbna, iżda biex nifhmu li l-isfida li għandna qudiemna. Sfida nazzjonali li rridu nidħlu għalija l-koll flimkien minflok noqogħdu nilagħbu logħob ta' politika partiġjana li fl-aħħar mill-aħħar ma jwassal imkien.